Il-Ministru membru fil-Kabinett ta' Robert Abela Rodrik Galdes ammetta li l-iskema tar-riċiklaġġ tal-fliexken tax-xorb ma bdietx tajba mill-ewwel u li għal uħud se tkun sempliċiment taxxa żejda, taxxa ta' 10 ċenteżmi fuq kull fliexkun tax-xorb illi jixtru. Hija din ir-realtà li tkellem dwarha Rodrik Galdes meta tlieta wara nofsinhar staqsejnieh dwar x'soluzzjonijiet hemm għal dawk il-persuni li għandhom problema ta' mobilità u ma jistgħux imorru jixħtu l-fliexken jew kontenituri tal-landa f'dawn il-magni apposta biex jieħdu l-voucher ta' 10 ċenteżmi. Fil-kummenti tiegħu Galdes beda billi staqsa lil Net News għalli ma' skema konna qed nirreferu minkejja li l-iskema tal-BCRS għadha dieħla friska u ġiet introdotta mill-gvern illi jifforma parti minnu u stess. F'każ li għandek, pereżempju, persuna li tbati bil-mobilità, di x'ħat tagħmel jien naf tkun toqgħod ħalluqa jew toqgħod il-qrendi, x'tagħmel? Għalli ma skema tirreferi ma. Tal-BCRS. Tal-BCRS li ma waħda ma. Tal-fliexken. Tal-fliexken. Meta mistoqsix se jagħmlu dawk il-persuni li għandhom problema ta' mobilità u ma jistgħux imorru huma jixħtu l-fliexken fil-magna u għastqar illi il-Ministeru responsabbli se jsib soluzzjoni għalihom. Min ma jistax joħroq għandu problema ta' mobilità bħala anzjani pereżempju. Naħseb hemm soluzzjonijiet u l-qudiem konvint anke l-Ministeru responsabbli li jkun qiegħed ħaddem sistemi biex jgħin anke dawk in-nies. Ammissjoni li turi kif minkejja li dan il-proġett ingħata bidu wara snin ta' wedditu stennija f'dawn in-nies il-gvern ma ħasibx. Tantu hekk illi f'xirħula kull m'hemm magna waħda fil-periferija jew saħansitra assolutament xejn. Intant, meta Galdes kien mistoqsi jekk għal xi wħud din se tkun sempliċi taxxa ta' 10 ċenteżmi fuq kull fliexkun għaliex kull prodott irreġistrat f'dan il-proġett żdied b'10 ċenteżmi, il-Ministru saħaq illi ħadd m'għandu jippretendi li l-programm jibda tajjeb mill-ewwel. Bħalissa ġifieri għandhom taxxa ta' 10 cents biex niftehom. Nifhmu li inti l-ewwel ġurnata mhux kollox ħajkun jittisir f'kollox l-ewwel ġurnata bħal kull riforma li ssir anke meta minna riformi oħrajn li tieħu żmien is-sistema kollha biex ikunu nistgħu nilħu aktar nies. Francesco Catania, għal Net News.